Oh, Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills through Christian model. We sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders, such rose in Rita's hands, blossoms in every season. Jien Sister Teresa, Sor Agostinjana, insellimlek. U nilqek għall-programm tagħna ta' qari spiritwali li tul din l-iskeda qed ilaqqana ma' Santa Rita minn Kaxxja. Qed naqra mill-ktieb verżjoni ġdida ta' din il-qaddisa skont sejbiet ġodda. Insejħu fostna Trinità Qaddisa bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Talba, Santa Rita, nitolbok tenni biex inħares lejk, lejn it-tbatija li inti għaddejt minna u minkejja kollox mhux biss bqajt temmen, iżda tlabt lil Mulej biex jagħtik xewka mill-kuruna tax-xewk tiegħu biex bekk taqsam miegħu dik l-agonija li huwa ġarrab bl-imħabba għalina. Għamel li btalbek anki jien inkun kapaċi niflaħ għal kull tbatija ħalli meta il-Mulej jisejjaħ li nieħu l-premju li nibqa' ngawdih għall-eternità bħalma għamilt int. Inkomplu eżis semmija llum se naqraw Santa Rita minn Kaxxja Agostinjana u se nitkellmu fuq il-ġenituri ta' Rita. Antonio Lotti iżżewweġ lill-Amata Ferri minn Fogliano rib Kaxxja. It-tnejn kienu ġejjin minn familji ta' kundizzjoni komuni ħafna. Wara żwieġ tagħhom marru joqogħdu f'Rocca Porena, villaġġ żgħir madwar 6 kilometri il-bogħod minn Kaxxja. Kellhom id-dar tagħhom u xi għelieqi li kienu jaħdmu bil-għajnuna ta' xi ħaddiema ħbieb tagħhom. Kienu stmati minn kulħadd għal ħajja spiritwali u eżemplari tagħhom. Tantu hekk il-kunsill lokali għażilhom bħala paċieri kif diġà rajna, ġifieri persuni li jġibu il-paċi. Il-missjoni sabiħa fdata lilhom kienet li bil-kelma tajba tagħhom jippruvaw irrażnu it-tilwim bejn il-klassijiet soċjali u jgħinu biex tinżera l-paċi tant mixtieqa. Il-koppja Lotti qdiet din il-missjoni bimħabba u dedikazzjoni bbażata fuq it-tagħlim tal-Evanġelu. Imma jaħasra, għalkemm il-ħajja tagħhom kienet ħinja. Aktar maddew is-snin, aktar bdiet tfeċċ fuqhom sħaba sewda u niket u delta dieqa waqa' fuqhom. Dan għaliex kienu ġmielhom qed jikbru u kienet ma kellhomx ix-xorti li jaraw il-frott ta' mħabbithom. Bdew jikbru fl-età u ma kellhomx it-tfal li tant xtaqu. Talbu fuq li talbu għal żmien twil, iżda kien kollu ta' xejn. Skont tradizzjoni popolari kienu diġà kibru sew fl-età. Meta lejla waħda Amata kellha dera minn anġlu li qalilha li jittalbu s-sagrifiċċji tagħhom Alla kien se jippremjhom billi jibatilhom tarbija. Din kellha tkun tifla u kellhom isemmuha Margherita. Hawn naraw tant ċareż issemmija kif fil-waqt tal-provi tal-ħajja Alla
għat ma jeda jisma it-talb ħerqan ta' wlidu. F'dan il-każ, il-kopja Lotti baqgħet tafda falla u perseverat fit-talb u l-emejjel tajba ta' paċifisti mal-proxmu tagħhom. Aw naraw kif din it-tarbija, din il-fjura ċkejkna kienet diġà qed tarmi l-fwieħa tal-Qdusija sa minn qabel twelida. Margherita, qed ngħidu għal Santa Rita hawnhekk, twildet fis-sena 1371 u mietet fl-1447. Fil-ħajja tal-Qaddisa Rita se nsibu ħafna stejjer ta' grazzi li jinqalgħu permezz tagħha. Mhux dejjem instabu dokumenti storiċi dwar xi wħud minn dawn il-grazzi, iżda dan mhuwiex daqshekk importanti. Dak li hu importanti u l-fatt li dawn l-istejjer ta' grazzi xi wħud straordinarji juru id-devozzjoni u l-imħabba tad-devoti lejn din il-Qaddisa. Huma bħal fjuri, bħal sinjali li jkomplu isebħu ir-raġġiera tal-Qdusija tagħha. Għal snin twal, is-sena li fiha twildet Santa Rita kienet tkun imniżla bħala l-1381 billi jidher li kien hemm żball fid-data tal-mewt tagħha. Dan jidher ċar fit-tmiem ta' skrizzjoni ta' kidba li hemm fuq is-sarkofagu tagħha li jiġġib id-data 1457. Sarkofagu tinsewx huwa dak it-tebut mhux komuni, imdawwar sabiħ bil-ħġieġ. Fil-fatt, wara li kienu saru studji u għad ta' analiżi kien ġie stabbilit li din is-sena, ġifieri 1457, kienet id-data ta' meta saru dan is-sarkofagu u l-iskrizzjoni fuqu. Wieħed jista' jara dan is-sarkofagu ta' fiċ-ċella ta' Santa Rita fil-monasteru ta' Santa Marija Maddalena fejn għexet Rita bħala soru sakemm mietet. Dan is-sarkofagu kien sar wara li kien hemm ħruq f'kappella fejn kien hemm l-ewwel tebut bil-ġisem tal-Qaddisa li għalhekk kien jinsab f'ċertu periklu. Kien ukoll f'da żmien li bdew il-ġabra bil-mirakli, jikdwhom bil-miktub, mirakli attribwiti lil Santa Rita. Dan kollu ġara madwar 10 snin wara l-mewt tal-Qaddisa. Kien inħass il-bżonn li fuq is-sarkofagu jitħalla ħiel eżatt ta' dak li kien qed jagħmlu bħala epitafju. Mela rridu jagħmlu epitafju, skrizzjoni, kliem fuq is-sarkofagu, fuq it-tebut għadna li mhux komuni, imma sabiħ imdawwar bi ħġieġ. Kollox ma kollox ħafna provi jaqblu li Santa Rita għexet għal 77 sena. Allura is-sena ta' mewta kienet 1447 u bekk nistgħu nikkonkludu li twildet fis-sena 1371. U nittamaw li wara il-ħafna studji li saru fl-aħħar snin issir korrezzjoni li turi id-data it-tajba biex jiġi evitatu ġifier ħafna taħwit. U f'dan il-ktib semmija sejrin nibbażaw dan it-tarif bejn is-snin 1371 u 1447.
it-tarbija Margherita. Il-ġenituri ta' Rita, Antonio u Amata, ma tilfux żmien biex jagħmlu lil bintu. Skont it-tradizzjoni nsibu li din il-mamudija saret fil-Knisja ta' Santa Maria della Pieve. F'dan iż-żmien din il-Knisja kienet barra mill-ħitan tal-belt ta' Kaxja. Imma f'dak iż-żmien kien hemm ukoll Knisja oħra eżattament fil-qalba tal-belt u din kienet iddedikata lil San Ġwan Battista. Kien propju f'din il-Knisja li kien jinsab il-fonti tal-mamudija. Xi studjużi meta flew l-arkivi sabu li fil-fatt dokumenti juru li l-mamudija ta' dak iż-żmien kienet issir biss fil-Knisja ta' San Ġwan Battista. Illum, din il-Knisja hija magħrufa bħala l-Knisja ta' Santu Wistin li dan l-aħħar għadha kemm ġiet irrestawrata. Fuq l-olja ta' Rocca di Kaxja għad hemm ukoll ħiel tal-Knisja oriġinali iddedikata lil Battista li kienet għadha hemm fi żmien Rita. Hekk hija kienet ġiet mamda f'din il-Knisja mmexxija bil-Patrijiet Agostinjani. Dan kien jum tassew importanti. Rita ġiet milquha fi ħdan il-Knisja Kattolika meta irċevit is-sagrament tal-mamudija fil-Knisja Agostinjana. It-toroq tal-mulej huma bla tarf. Nistgħu ngħidu fiż-żgur li dan kien l-ewwel kuntatt ta' Rita mal-Agostinjani li snin wara kellhom isiru il-familja reliġjuża tagħha. U hekk li nsibu l-ewwel minn ħafna mirakli kif irrakkuntati bis-sorijiet fis-sena 1628. U hawn nikkwutaw dan il-miraklu li jgħid twildet din il-mara qaddisa minn ġenituri fqar imma devoti xi 5 ijiem wara it-twelid. Waqt li t-tarbija kienet fil-bennina tagħha, deru xi naħal bojod deħlin u ħerġin minn ġoħal Rita. Dan kien tassew fenomenu importanti, iżda li naqas fl-importanza mal-medda ta' snin meta l-qaddisa wetqet mirakli akbar u aktar meraviljużi. Jingħad ukoll li ħabib tal-familja fil-ġen biex ikeċċ in-naħal weġġa sew meta ħabat ma' minġel. Iżda ma tax każ għax moħħu kellu biss li jsalva t-tarbija minn xi gwaj. Ħaġa tal-għaġeb, in-naħal marru fuq il-ferita tiegħu li minnu fieqed miraklu. Każi bħal dawn ma nsibuhomx fil-proċess tal-beatifikazzjoni tagħha. Rita ta' is-semmija ma twildiċ qaddisa, imma saret qaddisa kif? Billi għexet il-bxara tajba fil-ħajja ta' kuljum. In-naħal li tar fuq il-qaddisa bħala tarbija kien sinjal tal-ħlewwa spiritwali li biha kellha tkun imżejna Santa Rita matul ħajjita. Illum min iżur il-monasteru għadu jista' jara ta' it-toqob tan-naħal fuq il-ħaj tax-xellug imsejħa Le Api di Santa Rita bit-Taljan ma bil-Malti in-naħal ta' Santa Rita u b'dan l-isem is-Sorjiet Agostinjani ta' Kaxja jippubblikaw rivista b'diversi lingwi biex tkun tista' tilħaq ħafna pajjiżi fid-dinja.
Issa is-semija sa nitkellmu fuq Rita tfajla bħall-oħrajn. Dwar it-tfulija u l-adolescenza ta' Rita kif kienu jsejħula ma tantx nafu. Nistħajlu imma li ħajjita kienet bħal dik ta' ħafna bniet oħra ta' żmienha. Il-ġenituri tagħha, Antonio u Amata, kienu kif rajna qabel paċieri iġibu l-paċi u allura ma jonqosta li kienu jafu jagħtu trobbija tajba u soda lill-Aziza bintu. Kienu jemnu fl-importanza tal-edukazzjoni u formazzjoni tajba anke kulturali. Jiġifieri li tkun taf taqra u tikteb. Allura Rita talmet dan. Hawnhekk ta' min jinnota li f'ċerta ikonografija naraw li Rita bi ktieb f'idejha. Aktarx li l-edukazzjoni skolastika u reliġjuża kienet ingħatat lilha mill-ġenituri nfushom. Huwa żgur ukoll li l-Agostinjani ta' Kaxxja kellhom is-sehem importanti tagħhom fil-formazzjoni ta' ċkejkna Rita. Fil-fatt fi żmien Rita f'Kaxxja kienu jeżistu 3 komunitajiet. Waħda tal-Patrijiet u 2 tas-Sorjiet. Ġibu l-isem ta' Santa Marija Maddalena u ta' Santa Luċija. Dawn kienu kollha jaqgħu taħt il-ġurisdizzjoni tal-Pirjol Ġenerali tal-Ordni Agostinjan. Minn dawn it-3, il-Kunvent tal-Patrijiet kien l-aktar importanti fil-komunità ta' Kaxxja. Għaliex? Għax kien ċentru ta' formazzjoni umana u reliġjuża. Minn dan naraw li Rita kienet mitħla tal-Agostinjani u l-qaddisin tal-Ordni bħal Sant'Ugustin, San Nikola minn Tolentino li dak iż-żmien kien għadu fit-triq għal kanonizzazzjoni iżda li l-fama ta' qdusitu kienet xterdet sew. Kienet mitħla Rita anki ta' San Ġwan Battista. Żgur li Sant'Ugustin entużjażma lil Rita. Ir-regola u l-karizma tiegħu kienu rabbew eruq f'qalb Rita li jimbagħad kibru u xettlu meta wasal il-waqt opportun. Iż-żmien jgħaddi minn fuq kulħadd. Aktar ma kibru u xjaħu il-ġenituri ta' Rita, bħala tifla twajba kienet tgħinhom kemm tista' fix-xogħol tad-dar u dak tal-għelieqi fejn kellha tagħmel xogħol ibes. Il-ħajja tal-familja Lotti kienet bħal dik ta' ħafna familji oħra li kienu jgħixu ħajjithom fil-biżatalla. Ħajja sempliċi medija fix-xogħol l-imħabba u it-talb. Kollox ma kollox, Rita kienet tfajla normali u bdjenti, ħabrika u ta' qalb tajba, motija għax-xogħol tad-dar u tal-għelieqi. U għalkemm dejjem imħabta kienet issib ukoll il-ħin biex taqra xi silta spiritwali u titlob. Minant il-ġenituri talmet tagħmel il-Vanġelu il-bażi ta' ħajjitha. Kemm qed tallimna żis-semmija. Talmet tagħmel il-Vanġelu il-bażi ta' ħajjitha. Meta tfarfret sew, hi wkoll flimkien mal-ġenituri anzjani tagħha kienet daħlet biex tagħmel xogħol ta' paċċiera iġġib il-paċi, xogħol li kellha tiġi bżonn aktar tard wara li żżewġet. Minn dan nistgħu ngħidu li Rita tassewexet il-kelma ta' Kristu ta' kuljum u f'kull ħaġa li kienet twettaq matul il-ġurnata. Ma dan inżidu l-fatt
tat-talb fiskiet, talb personali fuq il-blat fil-olju ta' skoljo. Madankollu, ma kienx maqtuwa mir-realtà soċjali, anzi, anki meta daħlet fil-monasteru, kienet tgħix attiva, hekk li fija ma nistgħux ma nilmħux il-messaġġ u l-kobor tagħha. Vokazzjoni għaż-żwieġ. Fuq il-bażi ta' dak kollu li tkellimna dwaru qabel, u għaldastant semmija tajjeb li nikkonsidraw il-verità ta' kif ġiet din l-għażla għaż-żwieġ. U nibdew billi naraw xejdilna dan ir-rakkont. Nisimgħu ftit, jinsab f'xi ktieb irrakkuntat dwar Santa Rita. Wara tfulija ta' innoċenza u safa kif ukoll ħajja modija fit-talb u l-opri tal-ħniena, daħlet ġo fija xewqa kbira Rita li tingħaqad faqda sħiħa ma' Alla li tirrinunzja għal dak kollu li toffri d-dinja biex sa minn din il-ħajja idduq il-ħlewwa tas-sema. Allura Rita talbet il-permess tal-ġenituri tagħha biex tikkonsagra l-verġinità tagħha lil Alla. Iżda l-ġenituri oġġezzjonawla u saħqu magħha li għandha tiżżewweġ. Għal żmien twil. Id-devozzjoni popolari lejn Santa Rita ġiet ippreżentata bħala Rita mimlija bil-virtù tal-ubbidjenza, mimlija mħabba lejn Alla u vittma ta' żwieġ sfurzat fuqha. Iżda hawn iddubitaw kemm tassew il-ġenituri tagħha Antonio u Amata kienu se juru daqstant violenza fil-konfront ta' din bintom. U dan għal ħafna raġunijiet. U jekk Alla jrid semmija naraw ir-raġunijiet fil-programm li jmiss. Insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. O Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills. Through Christian model, we sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders, such rose in Rita's hand, blossoms in every season.